Hemm Miktub, programm ta' tagħlim Bibliku mwassalilkom mill-Komunità Messianic Malta. Il-kellim tal-lum, Mark Nistivala. Inselmilkom ħbib u nilqakom għal programm ieħor Hemm Miktub, programm li fih niddiskutu l-kelma tal-Alla xi tajt u nfakkarkom li bħalissa qegħdin nitkellmu fuq is-suġġett ta' il-marka tal-bima u l-gwerra kontra il-qaddisin u qegħdin nitkellmu fuq il-ktieb tar-Rivelazzjoni, fuq il-viżjoni li ra Ġwanni u xi tfisser u għedna wkoll illi din il-viżjoni irridu norbtuha ma' xemm miktub fit-Testament l-Antik illa li kif qalilna Alla stess u jgħidilna mill-bidu it-tmiem dak li ġara irid jerġa' jiġri illa li taħt il-kappa tax-xemx m'hemm xejn ġdid. U allura nafu li każi simili ta' dak li hemm miktubin fir-Revelazzjoni li jridu jseħħu bħala profezija diġà ġraw fuq skali iżgħar differenti illa li għax il-ktieb tar-Revelazzjoni jitkellem fuq dak li għandu jiġri fuq skala mondjali, fuq skala dinija mad-dinja kollha, mentri minsibu rakkonti illi Alla tagħna sabiex nimxu fuqhom ta' x'ġara fil-passat u li fuqhom nistgħu nifhmu ħafna x'ser jiġri fil-futur. Infakkarkom li kien Pietru stess, l-Apostlu Pietru li fl-ittri tiegħu f'waħda mill-litri tiegħu qal li dawn l-affarijiet ġraw biex ikunu ta' eżempju għalina, biex aħna nkunu nafu x'qed jiġri, biex aħna nkunu nafu minn dak li ġara x'ser jiġri l qudiem. U Alla stant aħna qegħdin immorru lura fil-ktieb tal-Makabin, għaliex fil-ktieb tal-Makabin hemm dak ir-rakkont fl-ewwel Makabin, l-ewwel kapitlu, insibu ir-rakkont fejn il-poplu Iżraelit kien qed jiġi maħqur, kien qed jiġi maqtul, kien qed jiġi msawwad minn is-sultan ta' dak iż-żmien li kien Antiochju u qed naraw f'dan l-istudju illi Antiochju jirrappreżenta dak li l-kelma tal-Alla issejjaħlu l-bniedem tad-dnub fil-ktieb tar-Rivelazzjoni, dak li għad irid jiġi biex iwettaq it-triq għal Satana. Ma ninsawx illi Satana dejjem jikkopja dak li għamel l-oriġinali mhuwiex, imma dejjem jikkopja dak li għamel minant Alla il-Missier. Xiġifieri, pereżempju jekk naqraw aħna fil-Vanġelu nsibu li kien hemm Ġwanni l-Battista li kien ikun fid-deżert jippridka u jellem in-nies u kien jgħidilhom ħejju t-triq għall-mulej. Dana il-bniedem ta' dnub li niltaqgħu miegħu fil-ktieb tar-Revelazzjoni huwa simili ta' Ġwanni l-Battista. Differenza li flok se jkun qed jagħmel it-triq għall-mulej, Jexuwa se jkun qed jagħmel it-triq għal Satana, jkun qed iħejjilu it-triq għal Satana. U rajna kif ser iħejji din it-triq billi jagħmel gwerra kontra l-qaddisin u għedna jekk tiftakru fil-programmi l-oħra illi hemm żewġ marki differenti jew għandek il-marka tal-Alla jew inti m'għandekx il-marka tal-Alla. Jekk m'għandekx il-marka tal-Alla allura għandek il-marka tax-Xitan. U jekk inti tieħu l-marka tax-Xitan, mbagħad allura jfisser li inti qed f'diżubbidjenza totali kontra Alla. Jiġifieri qed timxi mal-liġi ta' Satana u mhux qed timxi mal-liġi ta' Jehovah. U naraw illi il-mument li inti taċċetta id-diżubbidjenza, s-sistema ta' diżubbidjenza, s-sistema dinija, allura mbagħad tkun tista' tiġi intitolat għal xi ħaġa li ħafna jgħidu li tista' tkun iċċippa, jiena mhux qed immeri l-argument, tista' tkun iċċippa, tista' tkun tatu barcode, tista' tkun xi token, xi biljett, imma t-teknoloġija ma nafux għadha pitada fejn tista' tasal għal daqstant ma nistgħux inkunu nafu x'inhi eżatt. Imma x'inhi toħodha jekk inti tkun qed tgħix f'diżubbidjenza totali u biha din ix-xi ħaġa tista' tixtru, tista' tbieħ għal daqstant, tista' tkun bħal medna ċippa, l-istess ċippa li llum għandek fl-ID card, l-istess ċippa li għandek mal-passaport, l-istess ċippa li għandek fil-credit card. Jistgħu għada pidada bit-teknoloġija li diġà illum fil-fatt din ċippa jitfgħu fiha l-informazzjoni tiegħek kollha bl-indirizz fejn toqgħod bil-kondizzjonijiet li għandek jekk għandek bżonn xi sptar, jekk ikollu bżonn xi mediċina u tuża dejjem din il-kard inti tagħmel x'tagħmel fil-ħajja jkollok il-flus tal-bank bħal m'għandek fil-credit card kollox fiha.
Dejjem jekk inti taċċetta li timxi mas-sistema tad-dinja, jekk inti tażel li timxi mas-sistema ta' Alla, mal-liġi ta' Alla, allura inti m'intix intitolat biex ikollok daw l-affarijiet u la tista' tixtri, la tista' tbieħ, la tista' jkollok ġob, la tista' tħaddem, la tista' ġġib mediċina pereżempju minn dik is-sistema li aħna nsejħula POYC, Pharmacy of Your Choice, li għax ma tkunx intitolat għal da l-affarijiet. U allura jekk inti għandek bżonn xi mediċina minħabba xi kundizzjoni titħalla fejn tkun biex tmut u tispiċċa bil-ġuħ u ħafna minn daw l-affarijiet li diġà tkellimnihom fil-programmi l-oħra. Allura illum ser ngħaddu issa għal fażi oħra f'din is-sensiela u illum se nitkellmu fuq il-ġlieda kontra il-qaddisin, il-ġlieda li Satana se jagħmel kontra l-qaddisin kontra iż-żerrija ta' Iżrael. U meta nsemmu Iżrael f'din is-sensiela allura issa ħankunu qed insemmu dawk in-nies illi qegħdin jimxu mal-kmandamenti talla u għandhom it-testimonjanza ta' Jaxua. Dawk in-nies li jemnu bil-fidi li aħna salvati permezz ta' dak li għamel Jaxua u għax Jaxua salvana allura nażlu li nimxu mal-kmandamenti ta' Alla l-Missier. Dejjem ġifieri qed nirreferu kemm għal Iżrael li hija Iżrael li huwa l-poplu talla u aħna li bħala ġentili issa ġejna imlaqma ma' Iżrael. Tajjeb qed nitkellmu fuq dawk in-nies li jemnu f'kelma waħda. U jekk niftħu l-Bibja tagħna fil-ktieb ta' l-Apokalissi, jew Revelazzjoni skont verżjoni ta' Bibja għandek, kapitlu 12 vers 17 taqra hekk. U id-dragun intela bil-korla għal-mara u mar biex jagħmel gwerra mal-qpija ta' Nisilla, ma' dawk li jħarsu l-praċċetti ta' Alla u għandhom ix-xhieda ta' Jaxua. Mela hawnhekk qed naraw kontra min se jagħmel il-ġlieda dan id-dragun. Mela biex inkunu nafu x'qed ngħidu, id-dragun hawnhekk jissimbolizza il-Satana, jissimbolizza wkoll dik is-sistema dinjija. Il għaliex Ġwanni jitkellem b'ħafna draguni u b'ħafna simboli. Il għaliex tinsewx Ġwanni kien bħala persuna l-ludija kien ara wkoll il-ktieb ta' Daniel u għalhekk qedtilkom biex intom tifhmu x'ser jiġri fl-aħħar tridu tmorru taraw x'ġara fil-bidu. Għaliex dak li jsemmi Daniel qed jerġa' jirrepetih l-Apostlu Ġwanni. L-Apostlu Ġwanni meta qed jara l-viżjoni, meta qed jinterpreta dak li qed jara, diġà għandu f'moħħu dak li kiteb Daniel u qed juża l-istess simbolizmu, l-istess tip ta' lingwa, l-istess draguni, l-istess dawk li sejqulhom arnijiet, l-istess affarijiet li Daniel semma qed jerġa' jirrepetihom issa l-Apostlu Ġwanni meta ra il-viżjoni u kiteb il-ktieb tar-Rivelazzjoni. Qed ngħidu li id-dragun huwa Satana. Il-mara hija Iżrael. Għalhekk qedtilkom ħanitkellmu fuq Iżrael kemm il-poplu u kemm aħna li aħna issa imdaħlin magħhom, engrafted, imlaqma magħhom. U qed naraw li dragun intela bil-kollha kontra l-mara, intela bir-rabja ġifieri kontra dawk li jemnu kontra il-poplu hawnhekk qed ngħidu anke kontra il-poplu Iżraelit, illi huwa l-poplu talla. Ovvja dak li għadu jimxi miegħu għax mhux il-poplu Iżraelit kollu għadu jimxi ma' Alla. U jedinna wkoll illi mar biex jagħmel gwerra mal-qpija ta' Nisila. Mela mal-qpija ta' Nisila huma issa dawk li mhumiex Iżraeliti imma jemnu. U fil-fatt il-kelma tedinna ma' dawk li jħarsu l-praċetti ġifieri il-kmandamenti tagħna u li għandhom ix-xhieda ta' Jaxua il-Messija. Mela diġà qed naraw illi l-ġlieda ta' dragun se tkun kontra dawk li jemnu f'Jaxua bħala s-situ s-salvatur tagħhom, imma fl-istess ħin għax jemnu li Jaxua huwa s-situ s-salvatur tagħhom iħarsu il-praċetti ta' Alla. U hawnhekk nerġa' intenni għal darba oħra jaqa' l-argument kollu illi l-liġi ta' Alla illum ma dixtot. Kieku ma dixtot kieku x-xitan ma jagħmilx gwerra kontra dawk illi għadhom iżommuha. Anzi, minn dan il-vers qed naraw illi x-xitan huwa rrabjat kontra dawk li għadhom iżommu l-liġi, dawk li jipritkaw li l-liġi ma tixtot, li x-xitan mu qed jagħmlulu l-ebda ħsara. Anzi pjuttost qed jitilgħu fuq il-karru tiegħu, fuq il-karavan tiegħu
tiġorrom miegħu bil-polit. Għalhekk tedinna l-kelma il-gbarat fl-aħħar żminiet il-gbarat tal-Knisja wkoll jiġu mqarqa. Imma daka nitkellmu fuqhom aktar il-qudiem. Ejja ħankomplu issa, nerġu mmorru fil-Ktieb tal-Apokalissi din id-darba kapitlu 13 vers 17. U għadna qed nitkellmu fuq il-bima u hawnhekk jgħidilna u ingħatala li tagħmel gwerra lil qaddisin u talibhom. Tawa wkoll seta fuq kull tribu u kull poplu, kull il-sien u kull ġens. Mela qed naraw li din il-qawwa ser tkun xi ħaġa kbira, xi ħaġa mondjali, xi ħaġa dinjija u se tkun fuq kollox u fuq kulħadd. U qed naraw illi la ingħatala dan il-power issa x'ser jiġri? Issa ser jiġri li min ma jsegwix dak il-bima edha tordna dik li nsejħula in-New World Order u l-One Religion, allura issa ħajkun id-dakjarat għadu tal-Istat. Ġifieri jekk illum id-dinja qed tgħid le tal-liġi ma tixtott u inti tgħid isma' is-sibt għadu qaddis għax Alla kien għadu jiqpa l-istess għal dejjem u ma jinbidilx, allura inti tiġi ddikjarat bħala għadu tal-Istat u inti tiġi meqjus bħala wieħed minn dawk illi x-xitan se jagħmel gwerra kontrik u la tista' tixtri u laqqas bih. Sakemm inti qed tgħid illi l-liġi llum ma tixtot ma tnix taħta ikollok iċ-ċippa normali u tista' tuża mhux problema. Tista' tħaddem il-credit cards tiegħek kemm trid. Huwa maħsub minn dak li naraw fil-ktieb tal-Makabin illi din il-gwerra kontra l-qaddisin tibda ftit qabel tiġi introdotta il-marka tal-bima. Mbagħad il-gwerra tiħrax wara li d-dinja tkun ħadet il-marka. Issa ħanitkellmu fuq daw l-affarijiet għaliex diġà qed naraw li fil-fatt din il-gwerra diġà bdiet fid-dinja preżenti bħalissa u ilha għaddejja ħafna. Ilha għaddejja ħafna minn żmien li dalajn ir-rivoluzzjoni anki tas-sittinijiet u tas-sebgħinijiet. Żmien il-flower power u daw l-affarijiet fej in-nies bdew jitkaxkru mal-kurrenti tad-dinja u jinsew il-liġi talla. U qed naraw li anki llum il-ġurnata kif toħroġ titkellem fuq dal-affarijiet jitqu bik, jirredikolawk, joħduha kontrik, ħafna qas iridu jisimgħuk, issabtu saqajk. Tif tagħmel dal-affarijiet titkellem fuq dal-affarijiet tiġi mkeċċim il-Knisja fejn tkun għax tkun qed tgħid il-verità. U għalhekk qed naraw is-sistema tal-bima timbena naqra. Ejja ħanaraw dejjem skont il-ktieb tal-Makabin x'tip ta' armi ser juża Satana u l-soldati tiegħu diġà qegħdin jippreparaw illum. Ara ma taħsbux illi fid-dinja għaddej kollox kif suppost bibtiegħi fis-sens. Diġà hemm nies illi qed joħolqu sistemi, qed joħolqu affarijiet biex il-qudiem inkunu nistgħu noħolqu dik li tissejjaħ in-New World Order u l-One Religion. U l-qudiem jekk mhux dal-programm forsi fta' warajh, ħanispjegalkom x'qed jiġri fid-dinja. U d-dinja riqda d-dinja qas qed tikkonoxxi x'qiegħed jiġri. Anzi li kemm ma taħsibx li dal-affarijiet qed jiġru għat-tajjeb. Għalkemm oriġinarjament iva jkunu qed isiru għal-issat tajjeb, il-qudiem meta tibda taqgħet il-jigsaw puzzle se naraw illi ħafna affarijiet milli aħna naħsbu li huma tajbin se jintużaw kontrina biex inkunu jistgħu ifittxuna, jkunu jistgħu jarrestawna, jkunu jistgħu joqtluna illa li aħna għandna t-testimonjanza ta' Jaxua il-Messija u nħarsu l-kmandamenti ta' Alla. Ejja ħankomplu, x'inhuma l-armamenti illi Satana se juża kontra dawk illi jimxu mal-kelma tal-mulej. Sissa qed naraw li dana il-bniedem ta' dnub se jieħu over u se jiddikjara lilu nnifsu l-aqwa fost l-allat. U ħanaraw issa mill-kelma li dana se jagħti ordni sabiex jinqeret dak kollu li għandu x'jaqsam mat-twemmin Kristjan, ma dak li għandu x'jaqsam mal-liġi talla, dak li għandu x'jaqsam mat-Torà, kollox irid jeqred. U ħanarawha. Fil-fatt jekk tmorru miegħi fil-ewwel Makabin kapitlu 1 versi 56, vers 56 jaqra hekk. Il-kodba tal-liġi li rnexxielhom isibu għamluhom b'ċejjeġ u ħarquhom. Mela hawnhekk tinsewx, issa nerġgħu naqrawh kollu dana il-passaġġ
Nfakkarkom minn fejn tlaqna fil-bidu tas-sensiela, ir-re Antiokju qed jordna li issa huwa il-kmand tas-saltniet tiegħu kollha u ordna li s-saltniet kollha jridu issa jobdu dak li jgħidu u jemmnu dak li jgħidu. Allura jobdu dak li jgħidu dana għamel New World Order, xi ħaġa li hekk se jagħmel il-bniedem ta' Dnub. U ivvinta reliġjonu li kulħadd li jrid jemmen xi ħaġa li anke f'dal-programmi se naraw illi hekk ser isir ukoll dik li tissejjaħ One Religion. Jibda jgħallem illi issa m'għandniex bżonn aktar il-kelma tal-Alla. Jibda jgħidilna issa tistgħu tisimgħu lili u x'qed ngħid jien. U ħajiddikjara lilu nnifsu li huwa l-akbar fost l-allat. U ħajkun qed jgħix magħna, Alla tagħkom ħajkun wasal jedinna qiegħed fostkom hawn, xi tridu aktar. U ħanaraw minn fejn joħorġu dal-affarijiet. Ejja ħankomplu naqraw. Nerġu morru l-ewwel Makkabin kapitlu 1 vers 44 biex naqraw ir-rakkant kollu ħalli insegu x'ser jiġri biċċa biċċa. U s-sultan bat it-tri mal-kurriera tiegħu f'Ġerusalem u l-ibliet l-oħra ta' Ġuda biex jordnalhom li jimxu skont l-użanzi barranin għal pajjiż. Mela diġà qed naraw hawnhekk dak iż-żmien seta' jibgħat il-kurrieri tiegħu biex jagħmel imorru fis-saltna tiegħu u jgħidulhom isma' din hija l-liġi li millum ilhemm tridu tibdew tobdu. Fid-dinja tal-lum m'għandniex għalfejn nużaw kurrier illum minn fuq l-internet u fl-aħbarijiet, kulħadd se jkun jaf x'qed jiġri u meta dan il-bniedem jibda joħroġ daw il-liġijiet, il-pajjiżi kollha se jibdew isegwuhom u allura il-popli kollha jridu jsegwu daw il-liġijiet li dan il-bniedem ta' Dnub ser joħloq. U min ma jsegwix daw il-liġijiet ma jkunx jista' jixtri ma jkunx jista' ibih. Min mhux se jsegwi dawk il-liġijiet ovvja ila li se jsegwi l-liġi ta' Alla. Imma jekk inti wieħed minn dawk li ma temminx li l-liġi għadha tot, allura m'għandekx problema issegwi l-liġijiet ta' dak il-bniedem. Is-sultan bat ittri mal-kurriera tiegħu f'Ġerusalem u l-ibliet l-oħra ta' Ġuda biex jordnalhom li jimxu skont l-użanzi barranin għal pajjiż. Mela qed naraw li dak li il-kultura ta' Malta issa ħad tispiċċa, l-kultura tal-Italja issa ħad tispiċċa, l-kultura Ċiniża tispiċċa, l-kultura Asjatika, kollox. Issa m'hemmx kultura, issa din hija kultura waħda, id-dinja ħad tiġi villaġġ wieħed u kulħadd l-istess. Vers 45 li jaqtaw mit-tempju is-sagrifiċċji tal-ħruq u sagrifiċċji oħra u l-libazzjonijiet li jipprofonaw is-sibtijiet u l-festi. Mela, qed naraw f'dan il-passaġġ qed jgħidilna dan il-bniedem ta' Dnub se jġelna li jenna ma nżommux is-sibt qaddis u se jġelna ma nżommux il-festi tal-mulej. Min jinqabad iżomm is-sibt qaddis, min jinqabad iżomm il-festi tal-mulej jiġi arrestat u mitfuħ il-ħabs. Jiġi wkoll saħansitra anke maqtul, mhux tkunx daqshekk faċli, l-ewwel ma jippruvaw jikkonvinċuk. U jaf ikun perjodu twil u ikraħ ħafna bit-terturi, bis-swat. Imma daw l-affarijiet li qed naraw jiġri f'dak iż-żmien se jerġa' jiġri il-qudiem fil-futur, fi żmien li ġej. Lejh qed naħdmu diġà beda dan iż-żmien. Diġà beda, disgrazzjatament illum anke il-Knisja il-ġisem ta' Kristu, il-ġisem ta' Kristu stess diġà daħal għalija din in-nassa meta qed jgħidu llum il-liġi talla ma tixtot is-sibt m'għadux aktar qaddis u m'għandekx għalfejn tiċċelebra l-festi tal-mulej. U x'qed jagħmlu qed jiċċelebraw festi bħal huma il-Milied li vvintat id-dinja, festi bħal huwa l-Easter, Kristu irxoxt, illi hija festa li vvintat id-dinja, niċċelebraw San Valentinu illi hija festa illi ħolqot id-dinja, dak ma jimpurtax. L-importanti li ma nimxux mal-kelma talla, ma nżommux il-festi talla. Qed taraw kif is-sistema diġà bdiet, qed taraw kif ħafna li jissejħu Kristjani diġà qegħdin fuq il-karru ta' Satana jiġu mkaxkra meta qed jiċċelebraw il-festi tad-dinja u mhux qed jiċċelebraw il-festi tal-mulej. Anzi, kontra iktar milli ma jiċċelebrawhomx jgħidu li m'għadhomx aktar jiġu ċċelebrati. Ejja ħankomplu. Mela, li jibnu artali, santwarji u tempji għall-idoli u jissagrifikaw ħnieżer u bejjem oħra imniċsa. Mela, musser nkunu nistgħu niltaqgħu issa fil-postijiet tagħna, mela sakemm inti għadek
tista' tiltaqa' taħt is-sistema li ġejja kemm inti għalhekk tista' tiltaqa' u tallem il-kelma ifisser li inti qiegħed fuq dik in-naħa ta' dik id-dinja. Għalax qed jgħidilna ma jkunx hemm aktar artali, ma jkunx hemm aktar santwari. Jordna biex jinbnew tempji għall-idoli. Se jinbnew tempji għall-idoli u diġà aħna anki llum il-ġurnata u knejjes Kristjani illi taralhom idoli bl-iskuża li biex jiġbdu in-nies għax in-nies hekk jemnu. U Alla ma jirrispettax l-opinjoni tal-bniedem, ma jirrispettax il-kultura tal-bniedem. Alla ma jħares lejn il-wiċċ tal-bniedem. Jissigrifikaw il-ħnieżer u bejja moħra imniċsa. Iva ħbib tiegħi. Għatem annimali li il-mulej qal huma imniċsa u mhux tajbin għall-ikel. Anke llum. U ħajġi żmien, diġà qed naraw fid-dinja llum tixtri ħafna mill-prodotti għandhom affarijiet tal-majjal ġo fihom, speċjalment xaħam tal-majjal. Le mhix għad-dinja, se jiġi żmien fej il-majjal se jkun imdaħħal f'kull prodott il-biċċa l-kbira. U bil-forsa kollok tikol minnu, ma inti tirrifjuta li tikol minnu, inti qed tikxef idejk, inti qed turi li inti ma tixtimxi mas-sistema tad-dinja, inti qed timxi mal-liġi talla, xil-liġi tallek tajt dak u ikel moqżistiklux, u allura ħajndonaw bik u ħatiġi arrestat, tiġi mitfuħ il-ħabs u dak kollu li jista' jsir. Mela, li jħallu l-ulidhom bla ċirkunċiżjoni u jittebbaw b'kull xorta taħmiġ u nġis. X'qed jgħidhaw? Mela dan għall-bniedem li huwa l-bniedem ta' dnub fil-New World Order, fil-One Religion, se joħloq sistema fejn fija trid bil-fors, mela ma trid tmur kontra il-liġi ta' Alla. Ma tistax teqpa timxi mat-Tora issa. Issa ma tistax teqpa timxi ma dak li Alla qal lil Mosè biex nagħmlu. Issa ma tistax teqpa ma timxi mal-10 kmandamenti. Il-għaliex dan il-bniedem fil-liġi tiegħu se tkun kontrarju għal dak illi għalinna Alla Jehovah biex nagħmlu. Ħajġiel id-dinja bil-miftuħ turi illi hija f'diżubbidjenza totali. U hemmhekk biss tista' tieħu dik il-marka illi biha tista' tixtri u tbieħ. X'inhi tista' tkun ċippa, tatu, tista' tkun token. Tista' tkun ħafna affarijiet, mhux ħanqogħdu nidħlu fl-argument ta' x'inhi. Il-fattu li biex toħodha din il-ħaġa biex tkun intitolat għaliha trid taċċetta is-sistema satanika, is-sistema demonika. U qed jedilna li ara fit-tempji tagħna irridu jidħlu idoli, irridu inżebilħu t-tempji tagħna. Kif inżebilħu t-tempji tagħna? Għadna kif għaddejna minn festa tal-biża, festa keraħ ħafna, festa demonika, ċelebrazzjoni demonika, imsejħa Halloween. U disgrazzjatament fid-dinja anki hawn Malta disgrazzjatament issa daħlet id-drawa illi nagħmlu il-parties fil-knejjes tagħna dakinhar. Biex inkunu żgur parti mis-sistema, ma mmorrux nitilfu xi biċċa kejk jew xi pasta. L-importanti li neħdu pjaċir. Nerġa' ngħid, għal Alla daw huma affarijiet illi jobgħod Alla mkien ma ordnanna nagħmlu daw it-tip ta' festi u dak li qed jagħmel il-bniedem Alla ma jħares lejh. Ejja ħankomplu. Bekk jinsew il-liġi u jbidlu l-kmandamenti kollha, mela x'qed naraw se jagħmel dan il-bniedem ta' dnub, dan il-bniedem ta' dnub se jdaħħal fid-dinja liġi illi fiha tiġi mwarba il-liġi ta' Jehovah, il-liġi ta' Alla, it-Tora, u jbidlu l-kmandamenti kollha. Ribellioni assoluta kontra Jehovah qed naraw. Hekk ser jiġri. Kull min ma joqgħodx għad-digrit tas-sultan jagħtuh il-mewt. Qed taraw? Imma faċli taqrah il-lajn, faċli tiktbu, faċli taqrah, imma ma jfissirx li l-mewt ħad tkun daqshekk faċli laqqas. Jibda jiġi mgħallem li dan il-bniedem huwa il-kreatur ta' kull reliġjon fuq l-art. U din hija dik il-kelma ta' Alla sejħilha il-Babilonja l-kbira. Jibda anke jwassal il-messaġġ li l-reliġjonijiet tad-dinja mhumiex differenti minn xulxin. Anzi, għal kontrarju jibda jgħid li isma' ir-reliġjonijiet tad-dinja huma konnettjati, huma ħaġa waħda.
u kollha jwasslu biex jagħtu qima lill-istess Alla li ovvjament ser ikun Satana. Semel ħafna affarijiet u issa ħanitkellmu fil-programm li jmiss ħanitkellmu x'affarijiet jista' jagħmel dana il-bniedem ta' dnub li ħajkollu tinsew xi xedna fil-bidu tal-programm se jkollu il-qawwa ta' Satana wara jaħtem buttaħ. U se jkun jista' jagħmel mirakli. Se jkun jista' jagħmel emejjel u ġubijiet u se jqarraq b'ħafna nies. Se jqarraq b'ħafna nies anke kbarat tal-Knisja. Se jkun hemm nies li jmexxu l-knejjes, ħajkun hemm assisin, ħajkun hemm pastors, ħajkun hemm ħafna nies li jemnu fih dan il-bniedem. Se jiġu mqarqa. Diġà qed jinħema il-pjan biex dawn in-nies jiġu dottrinati b'tali mod illi jgħidu isma' it-Torà il-liġi tal-Alla ma tixtott. Dan dawa patt ġina żgur mhijiex ġejja minn Alla li nemmen fih jien, Alla Jehovah Alla tal-Bibja, missier Jaxua. Żgur li mhux minnu ġejja. Mela jekk mhux ġejja minnu, din hija gidba u din il-gidba ġejja mill-qiegħ tal-infern. Din il-gidba hija minn Satana. Qed taraw kif kollox qiegħed jinħema bil-mod il-mod, ħadd ma qed jagħti każ. Ħadd ma qed jagħti każ. Jekk inti tmur ġo knisja ta' 10,000 ruħ u tgħidilhom isma' issib ta' Qaddis issib li 10,000 ruħ jgħajruk u jippuntaw subajhom u inti waħdek. Illa lix għax ħafna qed jaqgħu għal dik is-sistema diġà. Ħafna diġà qed jimxu bajnejhom magħluqa, iddottrinati fuq dak li jisimgħu mill-bniedem. Jieħdu l-Bibja magħhom fiċ-ċerċ u jaqraw biss dak li qed jisimgħu jiġi pritkat. Dak il-vers li qed jiġi pritkat jiftħu l-Bibja u jaqrawh. Jara sewwa qed jgħid. Imma jiena nħeġġiġkom ħbib tiegħi, fitxu fil-kelma tal-Alla. Qarblu, studjaw, il-kelma tal-Alla hija kbira immens, qatt ma tieqaf tiġi studjata. Qatt irid tiġi żmien hekk Alla jrid meta nkunu qed ngħixu ma Jaxua għal-ħajja ta' dejjem illi nkunu għadna qed nitalmu t-Torà, għadna nkunu qed nitalmu l-liġi tal-Alla x'inhi. Aħseb wara kemm nafuha kollha llum. Għaliex ma nafuhiex illum, għaliex qed jiġi pritkat l-isma' m'għandniex għalfejn inżommuha dik ma tixtieq. Allura ħadd ma jfittex fil-Bibja din il-kelma xi tgħid. Imma diġà qed naraw hemm kodba fit-Testament il-ġdid illi jirreferu għal dak li hemm fit-Testament l-Antik. Jekk naqraw l-ittri kollha ta' Pawlu, insibu li kull ittra tirreferi f'ħafna kapitli f'ħafna vrus ta' mhux darba, kull ittra li kiteb Pawlu f'ħafna vrus qed jirreferi għat-Torà. Issa li Pawlu ġi kwotat ħażin dik nafuha. Pietru stess għal Pawlu jitkellem ilu ħafna jikkwotaw ħażin għal skopijiet tagħhom. U ma qed jikkwota x'qal Pawlu. Qed jikkwotaw ħażin għal skopijiet tiegħu. Għaliex għax jekk jikkwotaw il-verità jaqalhom l-imperu. Aħna m'għandniex imperu, aħna m'għandna l-ebda knisja x'immexxu, aħna fid-dover biss li immexxu s-saltna tal-Alla permezz li nippritkaw il-kelma tal-Alla. U biex tippritka l-kelma tal-Alla ma tistax tibda minn nofsa. Biex tippritka s-saltna tal-Alla, biex tippritka il-kelma tal-Alla tibdija mill-bidu. Għaliex għax mill-bidu Alla urina it-tmiem. U qed naraw kif fil-ktieb tal-Makabin diġà qed naraw il-ktieb tar-Revelazzjoni. Naraw ukoll f'Danjel. Imma dana ma naqafx u dana tista' tibda mill-ewwel kapitlu tal-Ġenesi u tara affarijiet li qegħdin fit-Testament il-ġdid. Allum ħaniqafaw infakkarkom sabiex dejjem ikolkom il-Bibja f'daw il-programmi, ħudu n-noti ħalli tkunu tistgħu tistudjaw u kif dejjem ngħidilkom jien ħbib tiegħi. Qatt toqgħodu fuq dak li jgħid il-bniedem, imma biss fuq dak li hemm miktub. Insellmilkom. Dan il-programm ġie mwassallilkom bl-għajnuna tal-ħbieb tal-komunità Messianic Malta. Għal aktar informazzjoni rikorru għas-sit elettroniku messianicmalta.org. Fittxuna fuq Facebook jew fuq Twitter taħt it-titlu Messianic Malta.